Għal-ħames sena konsekutiva l-Kazin tal-Banda San Gabriel ta' Hal Balzan organizza purċissjoni forma ta' pageant tul principali ta' Hal Balzan. F'din il-purċissjoni ħadu sem madwar 75 persuna fostom numru żgħir ta' tfal li serqu x-xena. Naraw aktar f'dan is-servizz miġbur minn Herman Mikallef. Temp mill-isbaħ u f'xemx tiżreġ, numru ta' qdiet soċjali madwar Malta u Għawdex organizzaw pageants fl-okkażjoni ta' ħadd il-palm. Il-Kazin tal-Banda San Gabriel ta' Hal Balzan ħejja pageant bil-parteċipazzjoni ta' ħafna rġiel, nisa u tfal. Il-pageant bdiet wara l-qudisa ta' 19 filgħodu li kienet ċelebrata fil-Knisja Parrokjali u ħadet forma ta' purċissjoni. Ir-rotta kienet l-istess waħda minn fejn tgħaddi l-purċissjoni waqt il-Festa tal-Lunzjata li tkun ċelebrata f'Hal Balzan fit-tieni ħadd ta' Lulju. Din il-ħames sena li l-Kazin San Gabriel qed itella din il-purċissjoni. Ħafna nies li ħarġu mill-Knisja kif ukoll numru żgħir ta' turisti għadu fuq it-tsuntir isegwu l-ħruġ tal-purċissjoni. Fi sfond ta' mużika meħuda minn films bibliċi. Fl-ewwel edizzjoni tal-purċissjoni li saret fl-2004 kienu ħadu sem 12 persuna. Din is-sena in-numru kiber sew tant li parteċipaw 75 ruħ. Fil-purċissjoni f'forma ta' pageant ħadu sem numru sabiħ ta' balzanin lebsin ta' personaġġi bibliċi, kif ukoll ta' soldati Rumani u Lut. Louis Gerada kien wieħed mill-parteċipanti li kemm ilha għaddejja l-purċissjoni dejjem kellu l-parti ta' Ġesu Kristu. Intant fl-intrata tal-Kazin qed titella' wirja tal-ġimgħa mqazza. Wieħed japprezza salib kbir maħdum minn injam ma' stizz, statwi u affarijiet antiki oħra relatati mal-passjoni ta' Ġesu Kristu. F'kamra oħra fil-Kazin hemm l-aħħar ċena tal-Apostli fuq rit ludi, figura statika ta' Ġesu Kristu akkumpanjata minn żewġ statwi life-size li jirrappreżentaw lil Ġwani u lil Pietru. Għal din is-sena żdiedu żewġ personaġġi oħra, xogħol l-istatwarju Balzani Ramon Kamilleri Mackej. Fl-istess kamra wieħed ukoll jista' japprezza il-Golgota f'minjatura ta' triq tas-salib, xogħol Franklin Leaks. Din il-wirja tibqa' għaddejja fil-Kazin tal-Banda San Gabriel sal-ġimgħa l-kbira.